Verament qed ngħixu f'ġenna. Hemm bżonn li l-Gvern ikun aktar aggressiv u effiċjenti fil-proċess tal-vaċċinazzjoni. Gvernijiet ta' pajjiżi oħra ferm akbar minna ħarġu bi programmi ferm aktar ambizzjużi u Malta ma tistax tibqa' tkaxkar warahom. Hekk qalet il-Kamra tan-Negozji Żgħar u Medji fi stqarrija b'reazzjoni għat tħabbir tal-estensjoni tal-wage supplement. Il-Kamra tenniet is-sejħa tal-Partit Nazzjonalista sabiex ħaddiema tas-saħħa anke fil-privat ikunu jistgħu jagħtu l-vaċċin biex il-proċess jitħaffef. L-istqarrija tinsisti wkoll fuq il-ħtieġa li l-Gvern jagħmel dak kollu possibbli biex iniżżel in-numri u jġib stabbilità ekonomika. Il-Kamra tal-SMEs fil-waqt li esprimiet is-sodisfazzjon li l-Gvern laqa l-proposta tagħhom għall-estensjoni ta' wage supplement għal ċertu setturi, saħqet li jekk mhux se jkun hemm arranġamenti biex in-negozji jkollhom il-moratorju fuq id-djun tagħhom estis, se jkunu qed jiffaċċjaw problemi kbar u se nkunu qed naraw negozji jalqu l-bibien tagħhom. Il-Kamra qalet dan fl-isfond ta' sitwazzjoni fejn ħafna negozji qed jagħmlu l-almu tagħhom biex jibqgħu fuq saqajhom u biex ma jkeċċux lil ħaddiema tagħhom.